Tpoġġiet l-ewwel ġebla fl-iskola tal-isport f'Pembroke. Proġett li fl-ewwel fażi tiegħu se jkunu investiti 300,000 euro filwaqt li t-tieni fażi tiegħu se tiswa 3.8 miljun euro. L-iskola se tkun qed tiftaħ il-bibien tagħha lil madwar 250 student. B'kollox se jkun hemm 14 il-padiljun, 8 għall-badminton, 2 għall-basketball u 4 għall-volleyball. Is-sala prinċipali tal-iskola se tintuża wkoll mill-komunità. Il-Prim Ministru Joseph Muscat li qiegħed l-ewwel ġebla fakkar illi l-iskola illi diġà kienet f'Ħall-Kirkop iżda l-faċilitajiet ma kinux biżżejjed se tkun magħmra bl-aktar faċilitajiet moderni. L-iskola għandha tkun lesta lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li l-isport għandu jingħata aktar importanza. Is-Segretarju Parlamentari Krista Ġus fakkar li r-riżultati li diġà kisbu studenti ta' din l-iskola huma inkoraġġanti ferm. Ir-riżultati li qed jiksbu l-istudenti tagħna f'din l-iskola jistimola aktar żgħażagħ u l-ammonti li ta' żgħażagħ li jixtiequ jattendu din l-iskola dejjem jiżdiedu. U għalhekk naħseb kien importanti li issa għandna skola mibnija b'mod partikolari għal dan ix-xogħol. Skola Nazzjonali tal-Isports li hawnhekk se jkollha madwarha il-faċilitajiet sportivi bżonn jużi għal din l-iskola. Tkellimna mal-kap tal-iskola George Mikallef. Kullanta l-Iskola Nazzjonali tal-Isport huwa dual career path, ġifieri li l-istudenti li jidħlu f'din l-iskola b'selezzjoni jagħmlu suċċess kemm fl-iskola mill-aspett akademiku kif ukoll mill-aspett sportiv. U allura dawn huma tfal li jkollhom talent partikolari fil-qasam sportiv, però fl-istess ħin ngħinuhom biex huma jibqgħu għaddejjin fil-mixja tagħhom akademika.